Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Għal sena oħra, wirja tal-Carnival fi spazju kreattiv qed tiċċelebra l-kreattività straordinarja, is-sena u l-ispirtu tal-Carnival ta' Malta. Fit-Teatru ta' Spazju Kreattiv qed tittella l-Qarċilla, farsa ta' triq li tmur lura għas-seklu 18, forsi aktar, mimlija doppju sens botti fuq is-soċjetà u għediet firħa. Triq ir-Repubblika fir-Raba' ta' Għawdex se tieħu l-ħajja bisfin enerġetiku, kostumi kuluriti u karrijiet mill-isbaħ waqt id-Défilé Carnival Parade. Apparti l-bluwa tal-Carnival, wasal ukoll żmien San Valentinu. Waqt Express Your Love se jiġu ċċelebrati l-imħabba u l-kreattività b'workshops u attivitajiet artiġjanali prattiċi.